kontru l-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Sal-ewwel ħadd ta' Jannar il-Valletta Waterfront qiegħed jgħajjex l-ispirtu tal-miliet permezz ta' tiżjin mill-isbaħ u attivitajiet għall-familja kollha. Ftit il-bogħod ġewwa l-Valletta Contemporary Sergio Muscat qed itella' il-wirja solo tiegħu Memorial Immortal li se tibqa' għaddejja sal-aħħar ta' frar. Jekk nimxu ftit ieħor lejn dar il-Mediterran għal konferenzi, l-Orkestra Filarmonika ta' Malta se tkun qed ittella' konċert li jiċċelebra il-mużika ta' Beethoven u Mahler. Fuq in-naħa l-oħra tal-port ta' Marsamxet fit-Teatru Salesian f'Taslima għaddejja il-pantomima Snow Whites, imtella mill-MADC.